Salm numru 29. Il-mulej sit tat-tempesti. Għatu lill-mulej u li talla. Għatu lill-mulej glorja u qawwa. Għatu lill-mulej il-glorja ta' ismu. Qimu l-mulej fl-amara mqazza tiegħu. Leħen il-mulej fuq l-ibħra. Alla tal-glorja jriet. Il-mulej fuq l-ibħra kotrana. Leħen il-mulej bil-qawwa. Leħen il-mulej bil-glorja. Leħen il-mulej ikisser iċ-ċedri. Ikisser il-mulej iċ-ċedri tal-Libanu. Iġiel il-Libanu jaqbes bħal oġol. Is-Sirjon bħal ferħ ta' gendu selvaġġ. Leħen il-mulej itajjar il-sna tan-nar. Leħen il-mulej jeżżes id-deżert. Jeżżes il-mulej id-deżert ta' Kades. Leħen il-mulej jobrom il-ballut u jżarma l-foresti. U fit-tempju tiegħu kulħadd jgħid glorja. Il-mulej jaħkem fuq l-arar. Isaltan il-mulej għal dejjem. Il-mulej jagħti l-qawwa lill-poplu tiegħu. Ibirek il-mulej bislim il-poplu tiegħu.